Għadda mit-tielet qari fil-Parlament abbozz ta' liġi li jsaħħaħ il-protezzjoni tal-ħaddiema kontra l-vjolenza u l-fastidju fuq il-post tax-xogħol. Id-dibattitu parlamentari mmexxi mis-Segretarju Parlamentari għad Dialogu Soċjali Andy Ellul iffoka fuq miżuri biex il-Konvenzjoni tal-Organizzazzjoni Internazzjonali tax-xogħol tiġi inkorporata fil-liġi Maltija. L-emendi proposti jistabbilixxu b'mod ċar id-dritt ta' kull ħaddiem li jaħdem f'ambjent ħieles minn kull forma ta' vjolenza u fastidju, inkluż dak ibbażat fuq il-ġeneru. Il-liġi tapplika għal firxa wiesa ta' persuni fosthom impjegati, trainees, volontiera u anke persuni li qed ifittxu impjieg. Tespandi wkoll id-definizzjoni tal-ambjent tax-xogħol biex tinkludi mhux biss il-post tax-xogħol innifsu iżda wkoll attivitajiet relatati. Il-vjolenza u l-fastidju huma definiti bħala kull imġiba jew teddid li jista' jikkawża ħsara fiżika, psikoloġika, sesswali jew ekonomika. Min jinsab ħati li jikser dawn id-dispożizzjonijiet jista' jiffaċċja pjena ta' priġunerija bejn 6 xhur u sentejn, multa bejn 5,000 euro u 10,000 euro jew it-tnejn flimkien. L-emendi se jidħlu fis-seħħ mal-pubblikazzjoni tagħhom fil-Gazzetta tal-Gvern, bilan li dawn l-emendi jkopru ambjent tax-xogħol aktar sigur, dinjitus u ħieles minn kull forma ta' abbuż għal kull ħaddiem.